Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:09 dejjem fuq One. Fl-ewwel seduta tal-kompilazzjoni fil-konfront ta' Nowell Azzopard li jinsab mixli bl-ewwel omiċidju ta' din is-sena dak ta' Eric Borch xedu it-tfajla u l-familjari tal-vittma. F'din is-seduta xed l-ispettur Wayne Camilleri li mar fuq il-post dakinhar tal-omiċidju fejn sab il-katavru fuq bankina wiċċu l-isfel feriti minn tiri f'daru u ġembejh fin-naħa tal-lemin ta' ġismu. Intqal l-identità ġiet ikkonfermata minn dokumenti uffiċjali. Camilleri qal li xhieda fuq il-post qalu li raw li l-akkużat ħireġ mill-karozza, resaq lejn il-vittma u taħ żewġ tiri minn distanza viċin ħafna. Intqal li l-pulizija bdiet tinvestiga u oħt il-vittma qalet lill-pulizija li ftit ġranet qabel Eric kien qalla li l-akkużat saq warajh biex jintimidah u ntqal li Nowell Azzopardi għandu għalqa fil-busket viċin tagħhom. Fix-xhieda l-Ispettur Camilleri xehed li meta l-akkużat Marjati ruħu bideh lill-pulizija fl-Assa tar-Rabat kien għaddu bl-istess ħwejjeġ u nota traċċi tad-demm fuq xorts tiegħu. Spjega li dakinhar l-akkużat kien mar l-għalqa minn filgħodu sa wara nofsinhar u qal li ma kienx jaf li l-vittma jismu Eric Borch imma kien jafu bħala bniedem li kellu qalqa qrib tiegħu. Hawnhekk intqal li kien ra lil Eric u qallu biex ma jindaħalx fl-affarijiet ta' ħaddieħor mingħajr ma qal x'kien qalu. Xehed li l-akkużat allegatament saq wara l-vittma sakemm ipparkja u taħ żewġ tiri. L-Ispettur Camilleri qal li l-akkużat qallhom li l-ewwel sparalu f'daru u x'ħin kien fl-art ħaseb li kien se jqum u taħ tir ieħor biex ma jqumx. Mal-pulizija l-akkużat qal li ra dalma b'dak li kien qallu ftit qabel il-vittma. Fil-qorti oħt il-vittma Elaine Mikallef spjegat li waqt li kienu ikla tal-familja fin-naxxar fhim minnhom xi ħadd ċempel lill-omma li kien ġara xi ħaġa fit-triq tagħhom. Meta marru d-dar kellmuhom il-pulizija u meta staqsowhom min seta' għamel dan qalulhom li kien hemm persuna li kien iddejjaq lill-missiera u lil ħuha u kien qed jagħtihom fastidju u kien ilu jiġri warahom għal madwar sentejn iżda ma kinux jafu ir-raġuni għal dan. Xed ukoll missier il-vittma Nicholas Borch li qal li għalihom l-għalqa hija żvok qal li dakinhar tal-ewwel tas-sena Eric ma marx ikoll magħhom minħabba li mar mal-arusa tiegħu. Intqal li qarib tagħhom ċempillu u qallu li kien hemm sparatura fit-triq tagħhom. Missier il-vittma imbikem xed li x'ħin wasal ra lill-ibnu mal-art u li kien hemm il-pulizija u ħafna nies. Fil-qorti xedet ukoll l-arusa l-vittma Julia Falzon fejn qalet li dakinhar Eric mar jiekol id-dar tagħha u wara telaq kien batilha li sejjer l-għalqa jitma' lill-annimali. Qalet li l-aħħar messaġġ li batilha kien fit-3:17 minuta ta' wara nofsinhar u staqsija se jagħmlu fil-għaxija. Falzon qalet li mbagħad semet is-sireni batitlu jekk ġara xi ħaġa u ma batilha xejn aktar. Qalet li rċiviet messaġġ b'artiklu mill-midja u marret minnu fih fuq il-post fejn rat ħafna nies u ma rriditx tħares. Hija qalet li sa dakinhar tal-omiċidju l-isem Nowell Azzopardi ma kien ifisser xejn għaliha. Fil-qorti id-difiża talbet li jiġu esebiti malaj id-dokumenti mediċi kemm mill-Isptar Mater Dei u anke mill-Isptar Monte Carmeli. Il-prosekuzzjoni qalet li daw jinsabu f'idej l-espert forensiku u se jinġibu mal-ewwel hekk kif itlesta ir-rapport tiegħu.